Pratikament li nixtiequ naraw hija l-istess ħaġa, ġifieri meta inti għandek power station li qalbet minn heavy fuel oil li huwa fuel li niġes ħafna li eventwalment se naqilbu għal gass, nixtiequ naraw l-istess ħaġa fit-teknoloġija tal-vapuri. Huwa b'dan il-mod li BirdLife Malta tħares lejn proġett ġdid bl-isem Together Against Air Pollution from Ships, proġett li fil-qofol tiegħu għandu tniġġis tal-arja kkawżat minn bastimenti tal-baħar, fejn kollaborazzjoni mal-istess organizzazzjoni ambjentali fil-Ġermanja qed jitkejjel trapp fejn li joħroġ minn fuel ta' vapuri li għaddu mill-port il-kbir. Trapp li mhux biss jikkawża ħsara ambjentali iżda anki mart bħal kanċer fil-pulmun u attakki tal-qalb. L-iskop ewlieni huwa biex il-Baħar Mediterran ikun iddikjarat bħala sulfur emission control area, jew fi kliem aktar sempliċi, żona li fiha jkunu stabiliti kontrolli iktar stretti biex jitnaqsu l-emissjonijiet fl-arja mill-vapuri, kif spjega Nicholas Barbara minn BirdLife Malta. Il-vapuri huma prattikament tista' tgħidilhom power plants, isek għandek power station speċjalment vapuri kbar bħal cruise liners, ishom power station fihom infushom. Allura tajjeb li meta dawn jersqu viċin l-abitat, viċin tal-pajjiżi fil-portijiet fejn jmorru, ikunu qegħdin anke jikkontrollaw l-emissjonijiet tagħhom. Il-kuxjenza anki fost l-operaturi tal-bastimenti hija kruċjali biex mhux biss ikunu konxi tal-problemi li jikkawża l-fuel iżda anki tas-soluzzjonijiet li jeżistu. Barbara spjega kif f'portijiet ta' ċerti pajjiżi fl-Ewropa, fl-Amerika ta' fuq u fiċ-Ċina, il-bastimenti li għaddu minnhom iridu jużaw fuel iżjed nadif biex it-tniġġis li jinħoloq ikun ħafna inqas. Xi ħaġa li Malta taspira li tikseb b'dan il-proġett. Sfortunatament fil-Mediterran għadna ma wasalniex hemmhekk. Allura naħsbu li Malta jista' jkun il-pajjiż li jista' forsi anka jinkoraġixxi li nistabbilixxu din l-erja fil-Mediterran, speċjalment issa li ħajkonna l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fis-sitt xhur li ġejjin, li nkunu nistgħu ninċentivaw miżura li fl-aħħar mill-aħħar ħajgawdu minnha kulħadd.